Brillanti danz! Kull narta ta' ġimgħa fit 8 nofs dejjem fuqwa. Ħadna passi imma bżonn nieħdu aktar dan il-messaġġ li għamil il prem Ministru Mmexxej għal partit Laburista Roberta Bela waż li kien intervistat fuq l-istazzjonijiet għan mill-Ġurnalista Tricia Falzon. Fil-fat waqt l-intervista, Dr. Abela ħabbar il-prinċipi li se jkun wedin jigwidaw it tisħiħ fil-regolamentazzjoni tas settur tal-kostruzzjoni fil-pajizna. Din il-regolamentazzjoni se tkun qed tiġi publikata fil-jiem li ġejjin bit-tettalji se jingħataw mill-Ministru responsabbli mill-Ipjanaru xolijiet Pubbliċi Stefan Zrinżu Azzopardi. Għat l-intervista l-Prem-ministru nota kif dan il-proċess ta' disħiħ dan il-settur beda me t-waqif tal-Aġenzija l-Binu l-Kostruzzjoni li mażmin et t-komplu jizdidu la' arrizorsi li għanda. Intant u għaspiega kif din il-regolamentazzjoni se tkun toll il-level ta' settur bil il-kontratturi li kun għadin jamlu xol ta' demolizzjoni, skavari u kostruzzjoni e kunu l-licenzjati għara li għaddu min rigorus biex tinħareċ tali l-licenzja. Bek se kunet jiġi zgurat li responsabilta li ġorru dan il-kontraturi tenġarbis minn minn għandu il-medzi meħtieġa. Kull min ma jissodisfax il-kriterji tal-licenzja, għallura ma tenħarġilux licenzja, ma jistax opera. It-tieni prinċipju minn ma jaħdim skont il-termini tal-licenzja, għandu il-multi jistennewħ u għandu u koll il-sospensjoni tal-licenzja. Li jieġi fir il-sospensjoni tal-licenzja tfisser. il ma jkunx jista' jopera, U jista' jkollok ukoll konsegwenza ta' revoka tal-liċenzja. Ġi mhux biss lil-liċenzja tiġi sospiża żmien, iżda saħa nsetraw koll il-liċenzja tista' tittieħed. Ma dan l-gvern mhuwiex se jkun qed jaġixxi waħdu għaliex kif stqar il-Prim Ministru se tidnieda konsultazzjoni pubblika biex ittejjeb dak li se pubblika l-gvern fi żmien li ġej. It-tielet parti importanti ta' din ir-riforma se jkun il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika. Jiġifieri l-qafas ta' regolamenti li se nkunu n innidu se jidħlu fi proċess ta' konsultazzjoni pubblika fejn se nkunu qed dawn ir-regolamenti għad-diskussjoni mal-pubbliku nemm li importanti ferm dik. Mhux se tkun konsultazzjoni li ma tispiċċa lix fir-regolamenti fihom infushom hemm id-dati li fihom dan il-qafas ta' se jkun qed jidħol fis-seħħ. Għat li stess intervista tal prem ministru kien mistuqsi u koll dwar it-triq il-qoddim brabta ma' mil-qorti dwar il-konċessjoni ta' t-let s-ftarijiet. Bl-istess mot għonek dr. Abela Kinċar, billi spiega kif il-gvern se' jkun sot, izda fatwa li fl-atteġġamentijaw. U għannota kif Stewart Healthcare u frit numru t o ta' servizzi medici kien fl-Isptar Keringrek u fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex bħal f'operazzjonijiet u profista ta' ma' u ikel fost l-oħrajn. kollu doktor Abela, għamel enfasi fuq dak li se għamil il-gvern brabta ma' servizzi li ma' ġewx u narrati tal konċesjoni Fejn il-gvern ħallas flejjes u steward monoraċ l-obligi li kella t -weta. B'dawk il flejjes bil-ħlasta dawk il-flejjes. Allura l-Gvern se jkun jet b'saħħtu ħafna hemmhekk illi jitlob il fondi tirrifondi lura dak il-flejjes kollha l-irċiviet u li kambju ma matax is-servizz illi kienet obbligata illi twettaq. il prem Ministru Fakar kif l-ħarjem numru tal-għaqad ma' membri ta' Unions fis-setturi biex jisma' minn għandhom jiddiskuti. Dr. Abela Sosna, kif il-priorità tiegħu tal-gvern dwar dan is-suġġett setkun tkun waħda dik li kun trasparenti mal-poplu f'kull deċiżjoni li Kull deċiżjoni li se toħodna minn issa l-qudiem minn il-ġurnata l-qudiem se nkun qed fuq il-prinċipju ta' trasparenza mingħajr assolutament ebda ħabi u dan ngħidu għaliex huwa prinċipju konsistenti illi fuq hu F'daw l-aħħar tliet snin. Minkejja dan il-Prim Ministru t-tjib tetjib fis-servizzi tas-saħħa f'pajjiżna fl-aħħar snin taħt dan il-Gvern biex illum pajjiżna rikonoxut għas-sistema tas-saħħa tiegħu.